L-hekk imsejjaħ stress test tal-Bank Ċentrali Ewropew sar fuq medda ta' sena. Ġie eżaminat kemm il-banek kapaċi jelbu waħedhom sfidi bħal riċessjonijiet u tnaqqis fil-prezz tal-proprjetà. Jispjega dwar dan il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali f'Malta, il-Professur Josef Bonnici. Jidaħlu fil-files tagħhom, fil-loans, etc. U eżaminaw kif il-bank qed jitrattom, jekk hux qed jitrattom skont kif huwa rikjest, jew inkella forsi ma jkunux qegħdin jagħmlu allowances biżżejjed meta forsi loan ma tkunx qiegħda tirrendi. Il-Gvernatur spjega li meta bank isellef ikun hemm każijiet meta s-self ma jiqpax irendi. Każ klassiku huwa meta jfalli min ikun qed jissellef. Il-banek għalhekk huma dejjem mitluba li jżommu parti mill-profitti li jagħmlu f'ġemp biex f'każ li jinqalgħu dawn l-eventwalitajiet ikunu koperti. Fejn ħafna pajjiżi fl-Ewropa kien hemm problemi li waslu biex il-banek għandhom shortfall, fil-każ tagħna il-banek m'għandhomx shortfall għax m'għandhomx bżonn iżidu biex jagħmlu tajjeb. Il-Gvernatur spjega li l-parir li l-Bank Ċentrali jagħti lil banek Maltin dejjem ikun favur il-kawtela, jiġifieri li dejjem iħallu ċertu ammont li jkoprihom f'każ ta' problemi li jaffaċċja min jissellef. U aħna dejjem lil banek ngħidulhom għandhom bżonn iżidu iktar provisions, fil-fatt l-istess ħaġa issa jirriżulta, però xorta għandhom fondi biżżejjed biex ikunu jistgħu biex għaddew l-istress test u ħarġu tajjeb mqabblin speċjalment ma' ħafna pajjiżi oħra. Staqsejna jekk il-fatt li pajjiżi oħra ma marrux daqstant tajjeb u se jkollu riperkussjonijiet fuq pajjiżna. Però aħna għandna sistema illi hija pjuttost b'saħħitha u hija on its own, m'għandix linkages ma' dawn il-pajjiżi u ma' dawn il-banek u di twassal għal ċertu saħħa fil-sistema finanzjarja u bankarja, speċjalment f'tal-banek b'mod partikolari. Il-Gvernatur stqarr li r-riżultat huwa riklam tajjeb għall-investiment lejn Malta. Ċertament ir-riżultat huwa pożittiv u dan huwa riżultat tajjeb għall-ekonomija tagħna u riklam tajjeb għall pajjiżna.